Ilha biss ftit jiem fil-kariga l-ġdida tagħha, iżda diġà tinsab entużjasta biex iġġib id-differenza fil-ħajja tat-tfal. Pauline Micheli li nħattret bħala l-Kummissarju l-ġdid tat-tfal qalet ma' One News li hija tixtieq li l-uffiċċju tagħha ikun wieħed proattiv. Però aħna ma nistennewx lanqas li jsir inċident biex nieħdu azzjoni. Dik hija xi ħaġa li nixtieq u diġà ddiskutejta mal-istaff tiegħi li nkunu iktar proattivi biex aħna wkoll nagħtu bidu għal diskussjoni fuq ċerti affarijiet li nħossu li hemm bżonn. Innutat li l-uffiċċju tagħha huwa kemm xejn limitat fir-riżorsi hekk kif qegħdin is-seba' persuni biss. Huma jirċievu l-menti dwar aspetti differenti u permezz hekk iżommu kuntatt mal-ġenituri u dawk li jaħdu ħsieb it-tfal. Micheli spjegat li la darba kollox huwa marbut ma' tfal, allura hemm ħtieġa akbar li s-servizzi offruti mill-uffiċċju ikunu tal-aqwa kwalità. Kollox huwa marbut mat-tfal, u allura aħna rridu naraw li l-affarijiet, is-servizzi partikolarment li qegħdin provduti għat-tfal f'kull livell minn 0 sa 18-il sena huma ta' anka ċertu kwalità u ċertu standards. Temi oħra li semmit Micheli huma s-sorveljanza taċ-ċentri għal ħarsien tat-tfal u l-ħin ta' wara l-iskola f'każi fejn il-ġenituri jaħdmu t-tnejn li huma. Għamlet referenza wkoll għall-importanza tal-ambjent tal-familja. Huwa fatt li kemm l-ambjent tad-dar kif ukoll il-ġenetika għandhom l-istess weighting f'dak li jaffettwa l-iżvilupp tagħhom. Verament li meta nikbru nistgħu forsi ninbidlu xi ftit imma diffiċli immens. Għaldaqstant fejn qegħdin nittrabbew l-attitudnijiet tagħna lejn il-ħajja lejn ix-xogħol hemmhekk jiġu affettwati. U x'inhi dik il-ħaġa li l-Kummissarju l-ġdid tat-tfal tixtieq li tagħti attenzjoni partikolari? U meta nara il-problema tal-obeżità jew inkella l-kwalità ta' ikel li jieklu nuqqas ta' eżerċizzju, dik vera nixtieq li hemmhekk ngħid wara 3 snin ikunu wasalna. Diġà sar xogħol imma ta' COVID years irid jinħadem. Micheli temmet tgħid li l-ħidma tagħha bdiet mill-ewwel jum u l-għanu li f'ħidmet l-uffiċċju ikunu involuti diversi entitajiet.